L-Aġenzija Internazzjonali li tigrada l-kreditu Fitch ikkonfermat il-klassifikazzjoni ta' Malta bħala A bi prospettiva stabbli. Fl-aħħar rapport tagħha dwar pajjiżna l-Aġenzija qalet li l-klassifikazzjoni pożittiva tirrifletti l-qagħda finanzjarja dejjem titjieb bl-għajnuna ta' tkabbir ekonomiku b'saħħtu u tnaqqis fin-nefqa. Fitch tbassar li d-deficit fl-2015 se jkompli jonqos għal 1.8% tal-prodott domestiku gross. Fl-istess waqt iżżid li dħul se jitla' għal livell rekord ta' 42.8%. Ir-rapport jgħid li d-dejn tal-gvern mistenni jonqos b'mod modest f'terminu medju, filwaqt li d-dejn nazzjonali se jonqos għal 65% tal-prodott domestiku gross tal-2017, tnaqqis ta' 5% mill-2013. B'referenza għal Malta li taħt gvern nazzjonalista kienet deskritta bħala mażra l-ekonomija, Fitch qalet li l-qagħda finanzjarja tagħha bdiet titjieb. Dan grazzi għal beħ ta' 33% tal-kumpanija lil Shanghai Electric u l-investiment f'infrastruttura ġdida għal ġenerazzjoni tal-elettriku. Ir-rapport jirreferi wkoll għal żieda konsistenti fir-rata tal-konsum privat fl-ewwel kwart tas-sena, żieda li skont Fitch tirriżulta fost oħrajn minn tnaqqis fil-qatt u traħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dan kollu flimkien ma' żieda fl-investiment, il-kostruzzjoni ta' power station ġdida u tlestija ta' proġetti finanzjati mill-Unjoni Ewropea mistenni jwassal għal tkabbir ekonomiku ta' 3.6% matul l-2015. Tkabbir li jisboq il-medja tal-Unjoni Ewropea u li jpoġġi l-pajjiżna fil-quċċata taż-żona Ewro.